Normalment, f'Kniejes Orientali, din l-ikona, l-ikona tal-ikra tal-mulej titpoġġa f'post ċentrali ħafna, fuq dawk li jissejħu l-bibin regali. Għax din l-ikona tfakkar lill-insara fiċ-ċentru tal-Knisja li dak li nġabru għalih hija propju l-Mejda Ewkaristika. Il-Mejda ta' Abram li fuqha riflettejna l-ġimgħa l-oħra, illum iddaħħalna fil-Mejda tal-Mulej. X'inħarsu lejn din l-ikona nsibu movument sħiħ, komunità li qiegħda tistaqsi. Dan huwa misteru, il-misteru tal-fidi. Hemm unità, hemm realtà ta' don, hemm il-Mejda tal-Mulej u hemm il-Mejda tal-Aħwa. Il-kulur tal-Mejda dominanti huwa l-abjad li mal-ewwel ifakkarna fil-Mamudija. Li biex tidħol għal din il-Mejda inti trid tkun parti minn din il-komunità. Hija komunità tonda, jħarsu li l-Mejda hija fit-tont imma miftuħa biex dejjem hemm spazju għal xi ħadd ieħor m'hemm l-ebda ċelebrazzjoni Ewkaristika li min-natura tagħha m'għandix tkun stedina għall-oħrajn biex jingħaqdu magħna. Hemm dialogu bejn l-Apostli qegħdin jistaqsu xulxin jaqgħu jien mulej, jaqgħu jien mulej. Fiċ-ċentru għandna l-Kristu. Jekk inħarsu li l-ikona li ċ-ċentru hemm il-Mulej Ġesu. Passoltu li bes l-ilbis tiegħu li issa qed nifhmu l-lingwaġġ tal-ikoni, l-aħmar, id-divinità, il-blu, l-umanità. Fuqu hemm ix-xekena dik id-drab li normalment insibuha l-post tal-preżenza ta' Alla. Ġesu li bes irraġġiera id-divinità tiegħu li tiġi biss mis-salib, mill-ħoqon jiena hu dak li hu huwa l-Mulej huwa Alla li qed imexxi. Fidejh għandu l-kelma u bidejh qed ibirek. L-iskop ta' din l-Ewkaristija hija l-kelma tiegħu dianu ġismi, danu demmi, għamlu dan b'tifkira tiegħi. F'San Ġwan m'għandniex id-diskors tal-beatitudnijiet. U allura fl-aħħar ċena għandna kliem jekk tifmuh u tagħmluh dan ħenjin intom. Jew il-kliem ħenjin għajnejkom li qed jaraw. Ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Propju Ġesu qed jiftaħ idejh għas-saltna din il-Mejda hija profezija tal-agape vera. L-aspetti kollha tal-ħajja nisranija huma preżenti il-kelma, il-kojnonija, il-komunità, id-diakonija ħaslilhom riġlejhom, ix-xhieda, il-liturġija din il-liturġija nisranija. Hemmhekk li qed jiġi moti biex wieħed jgħix. Aħna ngħixu mhux bl-ikel biss, imma aħna ngħixu bl-imħabba, aħna ngħixu bil-komunjoni. Din l-ikona viċin ħafna tal-ikona tal-Pentekoste turi mal-ewwel il-komunjoni, l-laqda tal-komunità, profezija tas-saltna ta' Alla. Li ħad tkun il-post fejn aħna nkunu fl-imkien Ġesu meta jitkellem fuq is-saltna ta' Alla dejjem jitkellem li Isa ikla, Isa festa li tingħata bistedina u kollox huwa b'xejn. Ġesu li f'dan id-diskors qed jgħid ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Intom id-dilja jiena l-frijej, jien il-ħobż ħaj li niżel mis-sema. Ċentrali f'din l-ikona huma żewġ personaġġi importanti li qegħdin eżattament f'pożizzjoni kontrasta xulxin. L-ewwel wieħed huwa Ġwanni li bidejh qiegħed jindika lill-Mulej. Dan hu l-ħobż veru, il-ġisem ta' Ġesu. Dan un-nutriment veru. Dan li qed ipoġġi propju rasu u idnejh biex jisma' il-qalb ta' Alla. Min-naħa l-oħra, għandna lill-Ġuda f'nofs il-Mejda li minflok qed jirċievi qiegħed jieku. Minflok qiegħed jindika lill-Ġesu qed jindika l-ħobż. Ġuda moħħu biss fil-ħobż tal-art fil-waqt li Ġwanni id-dixxiplu moħħu fil-ħobż tas-sema. Wieħed jindika l-Kristu, il-veru ikel, u l-ieħor jindika l-ikel materjali. Wieħed huwa viċin il-qalb ta' Ġesu u l-ieħor joħroġ barra fid-dlam ikun bil-lejl. Wieħed huwa fil-jum u l-ieħor fil-lejl. Wieħed fil-komunjoni, l-ieħor waħdu. Wieħed viċin, l-ieħor il-bogħod. Ġuda. Jekk inħarsu tikka lejn Ġuda, insibu li Ġuda huwa l-persuna li kien skandalizzat bil-ħela tal-flus
o bl-esagerazzjoni tal-ġesta Marija f'Betania. Qatt iqis il-prezz tal-fwieħa, tal-imħabba u l-gratitudni ta' Marija. Imma ma beża xejn ibih lil dak li kien imprezzabbli. Ġuda f'din l-ikona huwa l-persuna li minn din il-komunjoni ħajjiġi ampjutat, ħajjinqata, ħajjoħloq xizma. Ġuda ma jibqax fid-dilja, ma jibqax fil-fera u fil-kliem ta' Ġesu jintrema barra. F'dan id-diskors Ġesu qed jgħid diskors saċerdotali, ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Min jibqa' fija u jiena nibqa' fih jagħmel ħafna frott. Din l-Ewkaristija tfakkarna wkoll f'Ġesu li qabel ma ġabarhom għall-komunjoni ħaslilhom saqajhom. Ġesu li huwa djaknu lill-Knisja biex tgħix verament din l-Ewkaristija li tikollha s-servizz tal-fardal. Ġesu f'din l-ikona qed jagħti l-konsenja danu ġismi, għamlu dam tifkira tiegħi. Minnaħa l-oħra hemm Ġuda li qed jagħti l-konsenja ta' Ġesu, dak li hu norjulkom, dak li hu imbijaw, dak li hu natih. Aħna qegħdin hawnhekk, inħarsu lejn din l-ikona. Aħna wkoll il-ħajja nisranija miġbura ma' din il-mejda. Aħna wkoll nisimgħu l-kliem duq u taraw kemm hu tajjeb il-mulej min jiekol dan l-ikel jgħix għal dejjem. Nagħlqu bil-kliem ta' Sant Augustin. Għalhekk il-mulej jgħid li kellu xewqa kbira li jagħmel din l-ikla tal-għejt mad-dixxipli tiegħu. Għax ix-xewqa tiegħu hija propju li jagħti ħajtu. Għax hu l-ikel veru li ġie mis-sema biex jagħti l-ħajja lid-dinja. Għalhekk jordna lid-dixxipli biex jagħmlu dam tifkira tiegħu. Għax taq li din il-preżenza tkun dejjem preżenti fost il-poplu tiegħu biex twassal lid-dixxipli il-ħajja tal-eternità. Yeah.